Cause we are with you. We are with you. We are with you. Ċabetta għal-kwalità ta' ħajja ħjar. Int tista' tagħmel dan kollu possibbli din id-darba. Int tista' tkun hemm miegħi. Jien qiegħed miegħek u se nibqa' miegħek għal Malta. Grazzi. Messaġġ pożittiv u b'saħħtu mill-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech waqt il-mass rally li sar il-ħadd wara nofsinhar fin-naxxar. Reli li għalih attendit folla sabiħa ta' nies li komplew isegwu l-viżjoni tal-Partit Nazzjonalista għal-pajjiżna. L-viżjoni, l-aħjar viżjoni, l-unika viżjoni illi għandu dan il-pajjiż qudiemu. Dan il-mass rally sar fit-tmiem it-tieni ġimgħa tal-kampanja elettorali. Ġimgħa pożittiva ferm għall-Partit Nazzjonalista u Bernard Grech li kompla jagħti dettalji dwar il-proposti konkreti tal-programm elettorali li jtejbu l-kwalità tal-ħajja tal-familji u jħallu aktar flus fil-but tal-ħaddiema u l-pensjonanti. Jien lilkom se nagħtikom paga salarju li jixir ilkom li biha tkunu tistgħu tkomplu tinvestu. Bernard Grech qal li fil-waqt li l-Partit Nazzjonalista u għaxxieda ta' partit ħaj għaddew ġimgħatejn f'kampanja elettorali imsejħa minn Robert Tabella stess fejn il-Partit Laburista għadu mingħajr manifest elettorali u b'mexxej li qiegħed kontinwament jaħrab lill-ġurnalisti. Għaliex aħna għandna għal qalbna il-ġurnaliżmu, għaliex aħna nemnu fil-libertà, għaliex aħna nemnu fil-kelma ħilsa. Fl-aħħar jiem il-Gvern ħareġ sqarrija biex jgħidilna li tal-FATF se jagħmlu żjara f'Malta f'Ġunju, jiġifieri għandna garanzija ta' mill-inqas tliet xhur oħra żgur fil-lista l-griża. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista qal li dawn huma sinjali pożittivi iżda mhux każ ta' ċelebrazzjoni għaliex qatt ma misna ġejna grej l-istit. Din kienet ukoll il-ġimgħa li fiha Robert Tabella Kaxkar saqajh biex jieħu deċiżjonijiet fuqhom għall-ġid tas-sigurtà tal-poplu Malti fid-daw tal-gwerra li għaddejja fil-vant tal-Ewropa. Intant, dan id-diskors ta' Bernard Grech kien dominat ukoll mill-viżjoni tal-Partit Nazzjonalista għas-settur tal-edukazzjoni. U biex ikollna Malta ħjar żgur illi għandna bżonn insaħħu is-settur tal-edukazzjoni illi għalina dejjem kien settur ewlieni illi fuqu kien u dejjem jibqa' is-sies ta' ċittadini aħjar. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista spjega kif gvern ġdid tal-Partit Nazzjonalista se jtejjeb il-kondizzjonijiet tax-xogħol tal-edukaturi b'titjib sostanzjali fis-salarji u miżuri li jtejbu l-bilanċ bejn il-familja u l-professjoni. Bernard Grech saħaq li ser jappoġġja lill-ġenituri fil-formazzjoni ta' tfal b'iskemi li jippermettu tnaqqis mid-dħul ta' xabli f'kull miżata tal-edukazzjoni ħlasijiet għall-attivitajiet ekstrakurrikolari kif ukoll dawk marbutin mal-isport. Dan fost l-oħrajn permessa qoti annwali ta' 300 euro lill-ġenituri tal-istudenti iżgħar minn 18-il sena li jieħdu sehem f'xi programm ta' sport fil-performing arts, fil-kultura u fl-arti. Bernard Grech insista li gvern ġdid nazzjonalista se jżid l-istipendji b'25%. Ma żgur li se nibqa' nkun magħkom fit-toroq, fil-pjazzett, fid-djar, fl-uffiċċju, għaliex jiena magħkom jien qiegħed u nibqa' magħkom għal Malta.